Il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech laqa fid-dar ċentrali l-lum marraba baħ Malti u attivist favur l-inklużjoni u l-integrazzjoni. Tul din il-laqa fid-dar ċentrali raba baħ prezenta qatt proposti dwar dan is-suġġett fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonista tenna li hemm ħafna potenzjal ta' xogħol li jista' jsir f'dan is-settur. F'kumment li qed niewżgħu marraba baħ għalli hu flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonista tkellmu dwar numru ta' suġġetti u l-mod kif jista' jkun hemm avvanz f'dan is-settur partikolari. Jien għallu maċċettajt laqa minnaħa ta' Dr. Bernard Grech fej diskutejna flimkien il-proposti tagħna, fej jiena għedlu kif naħsibha li nistgħu nsaħħu s-soċjetà tagħna billi ninkludu iktar id-diversitajiet ta' nies differenti li qegħdin jgħixu magħna li x'nemmen li meta inti qed tinkludi qed issaħħaħ. Kien hemm ħafna affarijiet tista' tgħid li qbilna fuqhom. U jekk vera nibdew nimxu biex nuħdu azzjoni, naħseb li jista' joħroġ ħafna ġid minn din il-laqgħa. Waqt din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech kien akkumpanjat minn Martina Caruana, l-President Riċerka Politika u l-kandidata Emma Portelli Bonnici.